Il-poplu Malti wawċi kollu warajk u jien se nkun qed insegwik. Ex-qar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Kirek waqt li kellu ma' Mirjana Conte, ir-rebbieħa tal-Malta Eurovision. Issa tkun qed kanta fit-tieni semifinali ta' Mejju li ġej bil-kanzunetta Kant. Serving Kant. Mirjana Conte minnaħa taħħa qalet li issa li rebħet dan il-konkurs ix-xogħol żdied sabiex f'Mejju is-serata tkun perfetta. Il-kantanta ta' 24 sena qalet li din kienet ħolma li saret realtà filwaqt li spjegat il-prestazzjoni tagħha li diskrivit bħala waħda outside the box kienet tirrekjedi ħafna preparamenti kemm il-lat fiżiku kif ukoll vokali u anke mentali. Mirjana Conte kienet akkumpanjata għal din il-laqgħa minn Anna Bonnet u Gordon Bonello li spjega li din kienet kanzunetta li ġiet krijata fil-Eurovision Song Contest Music Exchange Camp fejn numru ta' kantanti fosthom Mirjana kellhom l-opportunità li jaħdmu ma' producers u songwriters barranin. Intant, waqt din il-laqgħa flimkien ma' Shadow Minister Julie Zara, il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li kantanti bħal Mirjana Conte għandhom jingħataw l-appoġġ finanzjarju kollu li għandhom bżonn, speċjalment f'dan iż-żmien. Perjodu li fih il-kantanta żagħżugħa se tħalli kollox biex tifoka primarjament fuq il-festival.